F'littra li bat lil kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qed jissuġġerixxi li r-referendum fuq id-divorzju għandu jsir nhar is-Sibt 28 ta' Mejju. Qal ukoll li nhar l-Erbgħa 23 ta' Frar għandu jibda id-dibattitu fil-Parlament dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni u biex dan id-dibattitu jintemm sa mhux aktar tard mill-Erbgħa 16 ta' Marzu. Fl-ittra tiegħu il-Prim Ministru qed jgħid li l-mistoqsija għandha tkun waħda ġenerika. Dan minkejja dak li qal id-Deputat Nazzjonalista Giaffri Pulicino Orlando li qed jaqbel mal-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li ma' mozzjoni tgawdi l-appoġġ parlamentari fejn qed jingħad li l-mistoqsija għandha tkun waħda speċifika. Fil-fatt dwar dan Giaffri Pulicino Orlando tkellem mal-Prim Ministru f'laqgħa il-ħamis filgħodu li min-naħa tiegħu baqa' jinsisti li mhux qed jaqbel mal-Prim Ministru. Matul din il-laqa Giaffri Pulicino Orlando qal li qed jaqbel mal-mozzjoni tal-Oppożizzjoni u mhux qed jaqbel ma' dak li qed jgħid il-Prim Ministru li l-mistoqsija għandha tkun sempliċement iva jew le. Dwar il-mistoqsija li għandha titpoġġa f'referendum, Deborah Xkembri mill-Moviment Iva d-Divorzju u Żwieġ appellat biex il-mistoqsija tkun speċifika ħalli n-nies ikunu jafu kif qed jivvutaw. Mistoqsija li tkun ġenerika, trid id-divorzju jidħol iva jew le, mhijiex tajba biżejjed. In-nies iridu jkunu jafu għal xiex se jivvutaw. Il-mistoqsija trid tkun speċifika. Min-naħa tagħhom il-Moviment Żwieġ bla divorzju ppreferew li ma jikkummentawx u qalu li l-missjoni tagħhom hija li jagħtu l-informazzjoni tkun xi tkun id-domanda. L-ittra tal-Prim Ministru segwi dak li ġara fil-Parlament matul il-jum tal-Erbgħa u l-mozzjoni mresqa minn Joe Mizzi biex it-tlieta li ġej tibda d-diskussjoni fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Sa dan it-tant matul il-jum tal-ħamis, id-deputati parlamentari Evarist Bartolo u Giaffri Pulicino Orlando kellhom laqgħa mal-Kummissarju tal-Pulizija fejn talbuh jinvestiga t-telefon ċellulari tagħhom fuq suspett li qed jiġu ttappjati. Fis-stqarrija l-Moviment Iva qal li dawn it-tnejn waqt li kienu qed jitkellmu fuq iċ-ċellulari tagħhom semgħu ħoss Trump li xi ħadd qed jittappjahom u l-linja inqatat ħesrem. Il-Moviment Iva u ż-żewġ deputati parlamentari qalu li dan jista' jkun każ serju u għalhekk talbu lill-Pulizija biex tinvestiga.